Ir-riżors uman fis-settur tas-saħħa pubblika kompla jinsaħħaħ bl-ingaġġ ta' 126 infermier ġdid li daħlu jaħdmu fl-aħħar jiem. 58 minn dawn bdew jaħdmu fl-Isptar Mater Dei, 18 fiċ-ċentru tal-Onkoloġija u 19 fl-Isptar Caring Rek. Dan fil-waqt li 23 infermiera se jingħaqdu mal-infermiera ta' San Vincenz de Paul u 8 oħra f'numru ta' djar tal-anzjani. Barra minn hekk minn nhar it-tnejn 12 qabla se jibdew il-karriera tagħhom fl-Isptar Mater Dei. Il-Gvern qed jirrikonoxxi dejjem aktar il-ħtieġa li jissaħħaħ ir-riżors uman f'settur li qed jara bidliet kbar u li fih impjanati proġetti maġġuri. B'hekk mis-sena skolastika li ġejja dawk l-istudenti li qed jieħdu l-kors Extended Diploma in Health and Social Care fl-MCAST se jkollhom il-kwalifiċi tagħhom rikonoxxuti mill-Università ta' Malta. Għaldaqstant se jkunu jistgħu jkomplu jistudjaw in-nursing fl-Università ta' Malta. Pass li se jriżulta f'żieda sostanzjali ta' infermiera ġodda fis-snin li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern qal li l-bidliet fil-qasam tas-saħħa se jwasslu għal servizz aqwa lill-pazjenti filwaqt li nataw aktar opportunitajiet ta' karriri fis-settur.